Id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi wera li ma jafx sew kif jaħdem il-Kunsill tal-Ewropa. Dan hekk kif tal-ġimgħat ilu, Azzopardi vvota biex tinfetaħ proċedura ta' monitoraġġ kontra pajjiżna li tfisser Malta kienet tkun massa kontinwament u skrutinizzata b'mod assolut mill-Kunsill tal-Ewropa. Ir-rapport ta' dan il-Gazzetta Kulħadd li qalet li l-mużura estrema bħal din kif rieda Azzopardi bħalissa hija miftuħa biss kontra t-Turkija. Dan kien is-suġġett ta' battibek bejn Azzopardi u l-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici meta r-rapport tal-Kunsill tal-Ewropa issemma fil-Parlament fl-aħħar jiem. Azzopardi kien imfakkar li hu spiċċa fil-minoranza għax favur Malta ivvutaw il-maġġoranza tal-membri tal-Assembleja tal-Kunsill tal-Ewropa. Azzopardi qal li l-Ministru Bonnici kellu żball għax hemm għaxar pajjiżi li għandhom din it-tip ta' proċedura kontra tagħhom. Iżda li ma ntebaħx Azzopardi kien li minn dawk il-pajjiżi hija biss it-Turkija li għandha din il-proċedura mill-Kunsill tal-Ewropa. Il-kulħadd spjegat li l-pajjiżi l-oħrajn huma kollha membri iktar ġodda tal-Kunsill tal-Ewropa u bħal kull membru ġdid li jissieħeb f'istituzzjoni bħal din jgħaddi minn proċedura ta' monitoraġġ għall-ewwel darba. B'hekk Azzopardi reġa' ħareġ ta' bniedem li ma jafx x'qed jgħid. Fil-ħidma kontra Malta, Jason Azzopardi sieħeb mal-Olandiż Peter Omtzig li kien f'nofs kontroversja meta f'każ tal-ajruplan li waqaf fl-Ukranja ipprova jagħti l-impressjoni li twaqqa mill-Ukrajna. Eventwalment kellu jammetti li din kienet fake news u saħansitra skuża ruħu. Il-Gazzetta fakret li din mhix l-ewwel darba tant li kienu bosta drabi fejn inkixef il-qerq ta' Azzopardi. Saħansitra kien il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li qal li m'għandux ħin x'jaħli miegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.